Fil-programm elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista huwa l-ewwel partit politiku f'Malta li introduċa in-night tariff tal-enerġija u dan biex il-familji Maltin u Għawċin u anke n-negozji u l-industrija igawdu minn roħs fil-kontijiet tad-dawl bejn l-10 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu u dan peress li l-Gvern Malti jkun jista' jixtri elettriku bl-irħis minn sqallija permezz tal-interconnector fis-sigħat ta' matul il-lejl. Kif wieħed jistenna din il-proposta ntlaqat tajjeb minn bosta familji u anke sidien ta' ħwienet u dan peress li minn nofs is-sena d-dieħla se jkunu jistgħu jgawdu minn dan ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl. Għal-bidu il-Malta Labour Party baqa' kwiet dwar din il-proposta, iżda malli bdew jgħaddu l-ġranet beda jipprova jirredikola u jwaqqagħha ċajt. Saħansitra fuq Facebook beda jxerred video minn fuq il-profil tal-mexxej Laburista Joseph Muscat li jwaqqa' ċajt il-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Madankollu jidher li l-esponenti tal-Malta Labour Party jew għadhom ma femux in il-proposta tal-Partit Nazzjonalista jew inkella mhux jaqblu bejniethom. Għaliex fil-waqt li Muscat qed jiżżufjetta bin-night tariff, Edward Cicluna u Carmen Uvella qalu li jaqblu ma' din il-proposta, tant li spjegaw li din hija xi ħaġa prattikata f'bosta pajjiżi Ewropej. X'inhi l-pożizzjoni tal-Partit Laburista dwar in-night tariff? Fuq il-night tariffs, kienet hija xi ħaġa pratika li hija aċċettata f'ħafna pajjiżi, jiġifieri din li twaqqa' tariffi ta' bil-lejl għax għandek il-white meters hija xi ħaġa ta' inċentiva. Aħna naqblu magħha f'dak is-sens. M'hemm xejn ħażin fiha. Dan huwa eżempju ieħor ta' kemm il-Malta Labour Party qed igerfex fuq il-proposta tal-enerġija. Fil-fatt, il-pjan oriġinali tiegħu li jraħħas il-kontijiet tad-dawl bħal donnu sparixxa mill-argumenti tal-esponenti Laburisti u issa dawru l-istrateġija tagħhom għall-attakki fuq il-pjan konkret tal-Partit Nazzjonalista.